kienet l-aktar ġimgħa li rat imwiet fit-toroq ta' Malta f'dawn l-aħħar 25 sena. B'esperti jgħidu li dan huwa riżultat ta' falliment meta niġu għal priorità u l-importanza mogħtija lis-sigurtà fit-toroq. Kienu 6 in-numru ta' persuni li tilfu ħajjithom bejn it-23 u id-29 ta' Lulju fit-toroq Maltin. Skont informazzjoni miġbura minn Polo Kassarmanġi li huwa attivist fil-qasam tas-sigurtà fit-toroq, ħareġ illi kien lura fis-sena 2000 meta seħħew daqstant imwiet minħabba inċidenti ta' traffiku f'perjodu ta' 7 ijiem. Huwa tenna li dawn il-fatalitajiet huma traġiċi iżda mhuwiex sorpriż li spiċċajna f'din is-sitwazzjoni. Kassarmanġi li ilu mill-1970 jistudja l-fatalitajiet fit-toroq irrimarka li dawn l-imwiet jirriflettu falliment profond fl-istruttura. Bl-argument tiegħu jkun li t-toroq f'Malta huma magħmula bil-ħsieb sabiex inaqsu l-ħin tal-ivvjaġġar aktar milli biex jissalvagwardjaw il-ħajjiet tan-nies. Hemm il-bżonn li t-toroq jiġu ddiżinjati bil-kunċett tas-sigurtà bħala priorità. Fost dawn Kassarmanġi propona aktar toroq dojoq, toroq inqas dritti ħalli awtomatikament innaqsu il-veloċità. L-istrateġija ta' toroq dojoq kienet intoġbot mill-gvern 25 sena ilu, iżda din l-idea ġiet abbandonata u ġew implementati toroq akbar fl-aħħar snin. Intant b'dawn is-6 fatalitajiet li sseħħew f'Lulju b'kollox seħħew 17 il-fatalità din is-sena li għadna biss f'nofsa. Kienu 5 li kellhom ħajjithom maħtufa traġikament f'Ġunju, persuna f'Mejju, oħra f'April, persuna oħra fi Frar u 3 matul ix-xahar ta' Jannar.